jekk hemm suġġett li għadu għaddej fil-medja lokali u anka internazzjonali, u għadak tal-Panama. Lista ta' ismijiet, ta' persuni, ta' kumpaniji li kellhom kont fil-Panama li kienu ma' ä, nis professjonisti li fetħulhom dawn il-kontijiet, ġo fejn għandu settur finanzjarju bħal ma' Malta, però b'differenza kbira. fil li Malta meta il-setjat, il dan il-settur, u, u bibdew l-autorità li t da settur, ma imponieċ il-segretezza, anzi kenna l-kooperazzjoni ma kull kwa pajis, specialment europej, pero anka ma pajisi eh, l-Amerika, li dependi fuq li ma eh, binarju, pero specialment fejn uwa kooperazzjoni ta' autoritajiet kun tinvestigaw investigaw għaffajt kriminali, li għaddejjem għatma kenna impediment fuqa. Pero, Mill-lat fiskali u koll, kena kooperazzjoni ma, ma pajizi Ewropej, għanna il-Savings Directive u, u koll, anka għabel ma tħallna fl unjoni Europeja konna il kooperaw, ma koll kwa autorita il ma kena dan il segreti il kena il-trasparenza. Il-Panama ma kien xek. Il-Panama għandu wiktar segreti u sanza għallek għam dak li għam. Il-mistoqsija hija imma s-settur tagħna it is offri, settur tagħna għandu minxiex jistħi, il settur tagħna qed jagħmel affarijiet forsi mhumiex sew il settur tagħna l-futur tiegħu huwa mċajpar u naħseb hawnhekk jien ta' min inserraħ moħħ kulħadd illi s-settur finanzjarju tana mandux minxiex xi għaliex mhuwiex taħdin il-kappa ta' illi għandu dan il-pajis tal-Panama. Mux biss. imma fejn tiġi t taxra u għamennu, li pajisna għandu vantagġi ta' taxra, għavvantagġi fiskali. Però diw man nix għal fejn niddejqu għalix kull pajis li nafu għahna, inkluz pajisi Ewropej, kolla jipruvaw i kollom vantagġ fuqħat dik li jataxra u li tkun permessa Iġviri, jekkissa fl-Unjon Europeja u minnu il-li forsi gbar biex jarmonizzaw, jow nkallajnaħu l-kompetitivita, jow jibidlu għalli kumpaniji ma jkollom ċertu vantagġi. Da u minnu u għannar ridu nsibu kompromessi, ninnegozzjaw, fil waqt li nżommu l-vantagġi ta' pajizna. Pero manniġ għalfejn niddejqu, għalliġ dinija u għasettur bħalma maħu għal-manifattura, bħalma maħu għal-lukandi u għasettur ta' turizmu li U jġena xoll b-mod leċitu. Emmin min l im ma smajna b-kumpanija li t-istat jgħu li jista jġrek. Bħal kull pajis, il-personi jistaw jgħamlu għaffet kriminali, jistaw jizirgu. Imma l-istess biskieken kien minn jiproduċi tal-ħobs, jistaw f'każ sfortunat jintuza biex tal persona. Imma u ma jgħafx jiproduċi skie kien tal-ħobs, għalix da darba fil-tisma, Uh, illi xaħat użab modħazin biex jgħamil id-denni l-ħatiħor u l-istess fil servizzi finanzjari. fil servizzi finanzjari għandek kull-attività, kull-kumpanija ta' kull-tip, personi l-istess ta' kull-tip u background ta'ħo illi ma' t-nistax fil-moralita' ta' da' xikun jgħam. Sa' kemm? sakemm ma jkunx qed jagħmel deni lil pajjiż għalhekk it-terrorizmu, id-drogi, il-mafja u affarijiet simili huma kundannabbli u aħna nikkoperaw biex min ikun f'daw reati jenqabat u Nikkoperaw u niskambjaw pero li l minn kull persuna li taħdem fis-settur finanzjar tfal tagħna biex ngħidu hekk u aħna u nies li nafu huma b'mod fejn inti fil-banek fl-assikurazzjoni, dan huwa servizz illi intermedjarju illi jitxan li għaf lejes li għuħet ikun ġemma għal lejes biex għuħet jinvesti u għiktar manna prodotti u għiktar manna istituzzjonijiet u metodi u proġeduri sofistikati għiktar il-settur finanzjarju jkun produttif, kompetittif u jikreja xol. Għanna il-reputazzjoni ta' pajizna. Għanna l-importanti l-inżomu għab il-regoli u regolamenti u l-autorità li t-regola iż-żom li standards taħħa li ma ikonniex kompani li għahna marridux f-pajizna biex inkomplu da setur jikber u jibqa kompetitiv. Njafam nek u xdarbuħra inkomplu kol fuq dan il